Marzu huwa xahar, kull sena niċċelebraw mhux niċċelebraw, nfakru nżidu l-awareness fuq il-colorectal cancer, il-kanser tal-musrana kbira. Kull sena jkollna xi 270 każ ta' kanser fil-musrana kbira, u wieħed mill-iżjed cancers komuni li joqtu l-pazjenti tagħna. Il-prevenzjoni dejjem aħjar, ovvjament. Tista' twarbu jekk tista' tevita li jkollok kanser dejjem aħjar. U allura aħna qegħdin naħdmu mal-kunsilli ġew kull belt u raħal f'Malta Għawdex biex nwasslu dal-messaġġ lill-ċittadini kemm jista' jkun b'mod individwali biex inaqsu r-riskju ta' kanser. Ġifieri ma tbejjibx, li ma tixrobx ħafna alkohol, xtiekol ma tikolx il-peace, tagħmel eżerċizzju. Però sfortunatament il-kanser jiġi. U allura importanti nagħmlu kmieni għalhekk qegħdin nagħmlu l-screening u din is-sena wassajna l-faxxa ta' nies li qed nistiednu għal screening. Minflok faxxa ta' 5 snin, wassajniha għal 15-il sena bejn 55 sena u 69 u l-appell tagħna jkun li min jirċievi l-invit jiġi jagħmel it-test għax jekk naqbdu kanser tal-musrana kmieni bl-screening, ir-rata ta' fejqan hija ta' kważi 90% li hija rata tajba ħafna.